Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici ma setax serva bħala avukat tal-Prim Ministru minħabba li dan imur kontra l-kodiċi tal-etika. Sqar dan il-President tal-Kamra tal-Avukati George Hisler f'kummenti lill-ġurnal Times of Malta. Hisler insista li Owen Bonnici mhux avukat li prattika imma Ministru. Fil-fatt, avukati li tkellimt magħhom raw stramp il-kumment tal-Avukat Ġenerali fil-qorti meta stqar li għadda kopja tal-inkjesta igrant lill-Ministru tal-Ġustizzja bħala l-avukat tal-Prim Ministru. Jirriżulta li n-numru ta' avukati għandhom dubji serji fuq dak li qed jirriżulta u għaliex l-Avukat Ġenerali għadda kopja tal-inkjesta b'email lil Owen Bonnici. L-Avukat Ġenerali Peter Grech għamel din l-istqarrija meta din il-ġimgħa komplet tinstema' l-kawża kostituzzjonali li fetaħ kontrih il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Mistoqsijiet mibgħuta mit-Times li l-Ministru Owen Bonnici baqgħu mhux imwieġba. F'reazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li dak li għamel l-Avukat Ġenerali meta għadda kopja tal-inkjesta l-Ministru Owen Bonnici minħabba li qal li kien qed jaġixxi bħala l-Avukat tal-Prim Ministru mhux xejn għajra s-salt fuq is-saltna ta' dritt, mhux biss ksur ta' kodiċi ta' etika.